L-Eġizzjan li nqatel f'Jannar tal-2018 f'Għawdex kien irċieva theddid fuq droga mingħand xi ħadd li ma jafx, iżda ma kienx jagħmel rapport formali. Motaleb Mohamed kien tkellem ma' Surġent tal-Pulizija dwar dan, iżda meta l-uffiċjal qallu biex jagħmel rapport formali u ma riedx. Is-Surġent tal-Pulizija kienet jixhed fil-kompilazzjoni ta' Alexander Stajanovic ta' 43 sena li fil-qorti ta' Għawdex kien wieġeb mhux ħati għal qtil ta' Motaleb Mohamed ta' 42 sena. Is-Surġent qal li l-vittma kien qallu li kienet jirċievi telefonati u dawn kienu qegħdin isiru minn xi ħadd li jitkellem bil-Malti u ieħor bil-Arbi, imma ma kienx jaf min kienu dawn il-persuni. Kien qallu li dan kien theddid verbali u jissemmulu id-droga. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek, ix-xut qal li kemm il-darba qallu biex jagħmel rapport u meta kien jarah kien jistaqsih hemmx xi update fuq it-theddid. Imma kien jgħidlu li mhux qed jagħti każ iżjed u mhux qed jinkwieta. Din kienet it-tielet darba li l-qorti bdiet tisma' xhieda fuq din il-kompilazzjoni fejn prattikament ix-xhieda kienu kollha membri tal-Korp tal-Pulizija. Dawn ix-xhieda semmew diversi persuni li minnhom hemm min jista' jkun involut fil-każ u li l-maġġoranza tagħhom huma car dealers. Dawn il-persuni ma jistgħux jissemmew minħabba l-fatt li l-Pulizija għadha għaddejja mill-investigazzjonijiet tagħha dwar dan l-omiċidju. Il-prosekuzzjoni permezz tas-Superintendent Keith Arnaud kienet spjegat kif il-Pulizija mit-taqsima ta' reati maġġuri skattat bl-investigazzjoni fil-15 ta' Jannar tal-2018 dwar li Motaleb Mohamed instab mejjed b'tiri fonqu u sidru li ma' investigazzjoni waslu għall-arrest ta' Stajanovic. Arnaud tenna li l-imputat kien rilaxxat mill-police bail darbtejn sabiex jibqgħu għaddejjin l-investigazzjonijiet. Kien tenna li instabet il-vettura tal-imputat li kienet fil-possess ta' persuni oħra li wkoll ġew interrogati. Għall-akkużat qegħdin jidhru l-avukati Franco De Bono u Francesca Zarb. Il-kompilazzjoni tkompli nhar il-Ħamis 22 ta' Lulju.